Raġel ta' 66 sena huwa l-aħħar vittma tal-Covid-19 bl-ammont ta' persuni li tilfu ħajjithom kaġun ta' dan il-virus issa tela għal dak ta' 458 bejn il-ħamis u l-ġimgħa pajjiżna rreġistra 14 il-każ ġdid filwaqt li 30 persuna kienu kkunsidrati li fiequ minn dan il-virus. Il-każijiet attivi issa niżlu għal 311. Il-Ministeru tas-Saħħa ħabbar li bħalissa huma 5 il-pazjenti rikoverati fl-isptar Mater Dei u sal-ħamis kienu ingħataw 822,097 doża tal-vaċċin bi kważi 12,000 minnhom huma dożi tal-booster. Intant dan ser ikun l-ewwel weekend fejn il-bars, gażini u r-ristoranti ser ikunu qed igawdu minn tnaqqis tar-restrizzjonijiet tal-Covid-19 fosthom id-distanza bejn l-imwejjed tinżel għal metru fuq barra u metru u nofs fuq ġewwa. Dan filwaqt li l-ħinijiet tal-ftuħ se jiġu estiżi sa satejn jew it-tlieta ta' filgħodu skont il-liċenzja u n-numru ta' persuni madwar mejda se jitla' minn 6 għal 8. Jekk dawn il-miżuri ma jkollhomx effett negattiv, mhux eskluż li jiġu estiżi wkoll għal stabbilimenti oħra u tiġijiet. Apparti dawn il-bidliet, Malta issa bdiet taċċetta ċertifikati ta' turisti li jkunu tlaqmu wkoll b'doża waħda tal-vaċċin. Pajjiżna se jkun qed jaċċetta wkoll ċertifikati mill-Malasja, is-Sawdi Arabja u l-Irwanda.